Dr. Joseph Muscat li nsab magħna fuq il-linja. Lodwa tajba Prim Ministru nsellmulek u awguri. Bonġu lilek, Edward, u l-telespettaturi kollha tal-wan. Huwa ċar li minn proġezzjonijiet li għandna bħala Partit Laburista illi l-Partit Laburista kiseb maġġoranza b'saħħitha ħafna ta' voti f'dawn l-elezzjonijiet hija ovvjament rridu nistennew ftit ieħor biex jikkonsolidaw il-projections, imma jidher li ksibna flimkien l-ikbar maġġoranza fl-istorja tal-pajjiż. Distak ta' madwar 17%, 45,000 vot differenza bej wieħed u ieħor, Partit Laburista kiseb madwar 55% tal-voti, il-Partit Nazzjonalista madwar 37% u bla dubju ma li minn numri l-ewwel qed irid nirringrazzja lil kulħadd. Irid nirringrazzja lil kulħadd u ngħid li dan huwa vot ta' għaqda fuq firda. Vot ta' fiduċja fil-gvern u fil-moviment illi immexxil dal-gvern, vot ta' rifjut tal-firda u vot ta' rifjut kontra min ħadem kontra pajjiżna f'dawn il-5 snin. L-indikazzjonijiet huma li l-Partit Laburista ovvjament irid noqgħod kawt f'dak illi ngħid, imma l-indikazzjonijiet huma l-Partit Laburista kiseb ukoll ir-raba' siġġu fil-Parlament Ewropew jekk nittama li nistgħu minni u l-voti baqgħu jimlewhom l-14 il-kandidat illi huma, imma l-indikazzjonijiet huma hekk. Jatina enerġija qawwija biex inkomplu naħdmu minn għada stess. Xorta il-messaġġ huwa l-sħabi kollha u lejja nnifsi l-ewwel wieħed insommu saqajna mal-art minn dan ir-riżultat storiku li issa aħna konna ngħidu li ksibna l-ikbar rebħiet mill-indipendenza l-hawn. Kien fadlilna riżultat wieħed dak li kiseb Paolo Boffa fl-54 jekk nisejjer żball li issa għaddejnieh ukoll dak il-marġin li fil nistgħu ngħidu li ksibna l-ikbar maġġoranza fl-istorja tal-pajjiż. U naħseb illum il-ġurnata qegħdin l-ikbar partit fl-Ewropa fil-verità percentage wise ukoll. Huwa riżultat storiku, xort hemm nies kemm min-naħa tal-Partit Laburista kemm min-naħa tal-Partit Nazzjonalista illi ma ħarġux jivvotaw u t-tnelli huma rridu nisimgħuhom fil-fema tiegħi naħseb li hemm potenzjal li l-Partit Laburista jikber aktar milli qiegħed illum il-ġurnata jekk ikompli jisma' lil dawn il-persuni u nikbru b'umiltà mhux b'superbja mhux b'arroganza ma b'umiltà. U huwa sinjal u biex naħdmu aktar. Jien grat ħafna li din hija jekk naħsbu kif naħseb li huwa l-każ illi dan ir-riżultat huwa wkoll tradott fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali dawn ikunu għalhekk l-10 elezzjonijiet illi qed immexxijin u lill-poplu wera fiduċja massiċċa fil-moviment illi għandi l-unur li mmexxi u għalhekk grat ħafna u kommos ħafna bil-fiduċja li tagħna il-poplu Malti Wawċi. Nirringrazzjak ħafna Prim Ministru.